7 xhur ta' niket, 7 xhur mingħajr tweġibiet, 7 xhur ta' vojt bla mistenni, 7 xhur ta' appelli ġenwini injorati, 7 xhur twal fejn raba u ħbieb ta' żagħżugħ Jean Paul Sofija ilhom jappellaw lil Robert Abela u sħabu sabiex isejħu għall-inkjesta pubblika bil-għan illi ħadd ma jitlef lil xi ħadd għażiż kif huma tilfu lil Jean Paul sabiex l-ebda oħra ma tgħaddi mill-istess dulur. Madankollu, wara 7 xhur, fost attakki min-naħa ta' Robert Abela fil-konfront tal-Maġistrat Marcen Farrugia u qalbit kaxkir tas-saqajn tal-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa, ħadd għadu ma ġie arrestat brabta ma' traċedja li ħatfet il-ħajja ta' Jean Paul Sofija meta spiċċa taħt erba' sulari konkos f'Kurdin. Wis inqas ma ġiet imsejħa inkjesta pubblika bil-għan li fil-waqt li tkun għaddejja l-inkjesta maġisterjali sabiex jiġi investigat il-każ. Hekk ukoll fl-istess waqt għandha ssir inkjesta pubblika sabiex traċedji bħal dawn jiġu evitati kemm jista' jkun. Il-Partit Nazzjonalista kemm il-darba saħaq dwar il-bżonn li dawn l-appelli jingħataw widen sabiex mill-paroli ngħaddu effettivament għal fatti mingħajr mal-Gvern jagħti l-impressjoni li qed jipprova jagħti aġir ta' persuna jew oħra mingħajr mal-Gvern jibqa' jinjora l-appelli ta' din l-om. L-erba' filgħodu Net News staqsa lil uħud mill-membri tal-Kabinett ta' Abela fejn skondi għall-aħħar ħadd minnhom ma żbilanċja jgħid x'se jkun qiegħed jivvota fil-Parlament. Mistoqsija minn Net News wara li ftit tal-jemilu qaltilna illi se tkun qed tagħmel skont ma jiddettala l-Partit Laburista, is-Segretarju Parlamentari Alexia Buġeja Sajt għal darb'oħra ma qaltilniex x'inhi l-ordni li ħirġa minn Kastilja. Iżda din id-darba għaltilna wkoll illi se tistenna l-inkjesta maġisterjali tintemm. Nistennew il-konklużjoni tal-inkjesta maġisterjali għadha nisimgħu id-dibattitu u nimxu minn hemmhekk. Jiena se nkun qed nivvota mal-Partit Laburista għax nemmen li dan il-partit huwa qiegħed jimxi mal-pols tal-poplu. X'ħaj jivvota l-Partit Laburista? Hija favur l-inkjesta pubblika, favur l-appell tal-hom jew le? Aħna għadha niddibattu u nimxu minn hemmhekk. Bil-banda l-oħra, il-Ministru Michael Falzon qalilna illi kemm xejn diffiċli illi dat-tip ta' inċidenti ma jseħħux. Jekk imorrux għal investigazzjoni pubblika jew inkella ħammorrux bil-proċess legali hija kwistjoni oħra. Jiena li żgur naħseb illi huwa l-bottom line huwa illi b'mod jew ieħor idu naraw l-inċidenti bħal dawn ma jseħħux. Ma ġifieri taqbel ma l-inkjesta pubblika kieku biex inċidenti bħal dawn ma jseħħux għax proprju hija għalhekk li qed tissejjaħ għaliha biex huwa ma tgħaddix minn dan id-dulur. Investigazzjoni dejjem issir wara, sfortunatament. Ġifieri jekk naħsbu namlu kiex namlu tajjeb. Fid-dinja dejjem ma jkollokx inċident. Ovvjament ma jġustifikax it-telfa ta' ħajja, ovvjament irrid nagħmlu iktar. Fil-waqt illi l-Ministru Anton Refalo qalilna illi jrid jisma' x'se jkun qiegħed jingħad fid-dibattitu qabel jieħu deċiżjoni. Għada, kif taf inti hemm id-debate fil-Parlament ma naġrux, naraw xi jiġri għada mbagħad nimxu qudiem. Inti għandek opinjoni bħalissa? Għandi simpatija kbira lejn l-om għax ma nistax nimmaġina li titlef it-tifel tagħha. Jiena tikbi trid, ma nistennew nkunu kawti se jiġri għada waqt id-debate. Wara għada nkun nistgħu nikkummentaw. Laqstant fil-waqt li fadal inqas minn 24 sigħa dibattitu parlamentari, id-deputati tal-Labor li staqsejnihom din id-domanda diretta għadhom mingħajr tweġiba. U aktar minn 200 ġurnata wara l-mewt ta' Jean Paul Sofija, ommu, rabatu, sħabu għadhom qed jappellaw għall-inkjesta pubblika.